L-ewwel ta' Ottubru jimmarka l-ftuħ tas-sena forensi. Għadin l-okkażjoni saret seduta inawgurali fl-Awla 22 fil-Qrati ta' Malta, fejn fid-diskors li ntqalu spikka l-bżonn ta' riforma fil-ġustizzja. Il-Prim Imħallef Silvio Camilleri u l-President tal-Kamra tal-Avukati Ruben Balzan fid-diskorsi tagħhom ikkonfermaw li ilhom għal dawn l-aħħar 3 snin jitkellmu fuq il-bżonn ta' riforma fil-ġustizzja, riforma li qed jaħdem fuq għall-Gvern preżenti. Il-Prim Imħallef iddeskriva din ir-riforma bħala proċess neċessarju, bżonjuż u bla dubju pożittiv, għalkemm ma żammx lura milli jikkritika diversi aspetti li ma jaqbilx magħhom. Fil-fatt żied jgħid li t-tieni rapport tal-Ġudikatura bir-reazzjonijiet tagħha diġà ntbagħat lill-Kummissjoni għar-Riforma Holistika fil-qasam tal-Ġustizzja. B'referenza għall-allegat każ ta' korruzzjoni ta' Mħallef, il-Prim Imħallef tkellem fuq kif fl-aħħar sena il-fiduċja tan-nies fil-Ġudikatura ġiet imminata, fejn żied jgħid li kulħadd u kull sentenza li ngħatat jispiċċaw taħt suspett. U tkellem ukoll fuq kif in-nuqqas ta' riżorsi partikolarment umani qiegħed iwaqqax x-xogħol tal-qrati lura u għalhekk kawżi jdumu ma jinstemaw u jinqataw. Il-President tal-Kamra Ruben Balzan irrefera n-nuqqas ta' ġudikanti u għalhekk id-dewmien sabiex jinqataw is-sentenzi u jiġu nfurzati notifiki u mandati. Tkellem ukoll dwar attitudni mhux aċċettabbli minn ċertu ġudikanti li jirrikorru għal kummenti kważi ta' intimidazzjoni fil-konfront tal-pubbliku u avukati. Fil-waqt li jifhem il-bżonn ta' riforma tal-ġustizzja huwa wkoll wera tħassib tiegħu dwar uħud mir-riformi tal-ġustizzja fejn sostna li fil-kariga tiegħu ma jaqbilx ma xi wħud minnhom. Fost personalitajiet distinti, preżenti għal din is-seduta kien hemm il-President ta' Malta Giorgia Bela u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ġustizzja Owen Bonnici. Kemm il-Prim Imħallef kif ukoll il-President tal-Kamra tal-Avukati ferħu lis-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici għall-kariga tiegħu u rew il-fiduċja u s-sodisfazzjon għal mod kif qed jimxi fil-kariga tiegħu.